Is-sena 2014 kienet sena speċjali għal pajjiżna. Sena li matul għall-poplu Malti fakkar erba' anniversari importanti: l-Indipendenza, ir-Repubblika, il-Helsin u sħubija ta' Malta fl-Unjoni Ewropea. Iżda fuq kollox l-aħħar sena se tibqa' mfakkra l-ispirtu nazzjonali illi bih ġensna jiċċelebra l-kisbiet ta' missirijietu. Spirtu li se jibqa' minsuġ fil-qlub tal-Maltin u li se jwitti triq sabiex nimxu l-qudiem bħala poplu wieħed magħquut. F'dan id-dawl tkellimna mal-professur Oliver Friġġieri li għex kull wieħed minn dawn il-momenti storiċi. Il-fatt li l-gvern iddeċida li jiċċelebra dal-festi kollha taħt kappa waħda għalli hija pass verament pożittiv, tajjeb, importanti u jista' jkun il-bidu. Għax jiena naħseb li finalment iżda naslu għall-konklużjoni li għandu jkollna jum nazzjonali wieħed. Fi kliem Friġġieri dan il-bidu li wassal biex illum qed jinħass sens qawwi ta' għaqda fi ċelebrazzjoni tal-festi nazzjonali. Illum għandna kun sens kbir li Indipendenza, Repubblika, jew il-Ħelsien, Ewropa huma kollha kisbiet tagħna jgħidu li pajjiż żgħar bħal tagħna kien kapaċi jagħmel miraklu. Il-professur Friġġieri spjega kif il-kisbiet tiegħu pajjiżna kien pari passu ma' stati ferm akbar minnu, dan fil-waqt li evita gwerer ċivili kif seħfu wasta pajjiżi li kienu għadejjin minn esperjenzi simili. Fil-preżent ukoll ninsabu mdawra b'diversi gwerer li ħakmu pajjiżi ġirien tagħna. Għall-professur Friġġieri dan kollu jkompli juri l-valur tal-momenti li fihom il-Maltin kienu kapaċi jħarsu lil-in mill-kuluri politiċi u jiċċelebraw bħala poplu wieħed magħquut. Waqt li għandhom iż-żmien ta' tibdil radikali ta' ħsieb u ta' azzjoni ta' alleanzi u xaħni, li l-poplu Malti kapaċi jiċċelebra 50 xhur erba' festi, anke jekk ma mar imkien, però rrikonoxxa li kien forsi festa pubblika ta' kulħadd. Dak għalija punt verament il-qudiem u nawgura minn qalbi li fl-istess direzzjoni jkompli biex jkun.